l-aħħar 5 snin 6 vera jagħmlu l-kuraġġ l-istudenti għax isu kien hemm ġenerazzjoni li jagħmlu xejn ħażin imma kien hawn isu il-ħin kollu l-ħeġġa ta' kif se nistudju biex nagħmel iktar flus. U anki jiġu biex jagħmlu pereżempju dissertation wara l-ewwel fl-aħħar tal-ewwel degree. Jaraw se jivvintaw xi ħaġa biex jaqgħu iktar flus, jagħmlu proġetti li b'xi mod ħajtihom xogħol li ħajamlu flus. Isu llum l-istudenti qed ninnuthom jisom jafu li b'xi mod ieħor ħajamlu xi ħaġa li ħajamlu flus. Imma l-objettiv tagħhom huwa kif nista' nagħmel xi differenza pożittiva. U daqqa fuq ambjent u daqqa fuq is-soċjetà u kif nista' il-proġetti li nagħmel u kull wieħed jew waħda. X'taħseb li wassal għal dik l-evoluzzjoni taħsib? Ma nafx, naħseb li tnixxi jiena u qed jifhmu differenti huma. Imma mhux inti qed tinbidel jew qed tgħid li il-mod li tinteraġixxi magħhom? Le, naħseb huwa l-importanza ta' dem żagħżugħ f'kull ħaġa u fis-soċjetà u l-importanza li nagħtu vuċi b'saħħitha liż-żgħażagħ għax isek f'ċertu punt jiena nħobb ngħid x'in tibda tot b'10 snin ilu u l-iskejl issir 10 snin ilu kontek jew hekk. Hemmhekk isek ngħidu mhux tixjie għax nixjie ħafna drabi fiha konnotazzjoni negattiva. Imma isek inti nitkellem naftit fuq għadi, inti dejjem qed tfittex il-patterns. U naħseb bħala bnedmin anke il-mod kif jaħdem moħħna komdi patterns, rutina, ritwali, eċetera. U ħafna drabi isna nippruvaw naqgħu f'dik il-comfort zone tagħna biex moħħna jibqa' kalm. Iż-żgħażagħ importanti ħafna u importanti nisimgħu mhux importanti li ħajdaħlu perspettivi ġodda li għalhom importanti. Għax inti x'inqed tiżen il-kuntest tal-lum li 5 snin oħra aktarx biex tgħid li 5 snin oħra tħares lejn l-10 l-oħrajn li għaddew tiegħek. Li kont taħdem dal-affarijiet kollha. X'inhu ma ħajħarsu lura huma l-qudiem iħarsu. Allura jgħidu jien ħajti kif se tkun aħjar 5 snin oħra, mhux bbażat fuq xi xaddew huma. Naħseb huwa kumpass importanti ħafna fis-soċjetà ma nix nidilfu. U issa tajt li dal-aħħar snin kif huma ħarsu lejn il-ġejjieni tagħhom bħala individwi li sajtlu fid-dinja tax-xogħol huwa ta' kif huma jistgħu jtejbu ċertu ħwejjeġ fis-soċjetà. Isu għandu l-komfort li jisma' xogħol fl-IT, xogħol fl-AI, żgur ħajtini paga tajba. Nsaqsu lilhom, imma naħseb jien hemm dak l-understanding qiegħed hemmhekk li ċertu security jħossuha li qed jagħmlu xi ħaġa li xi ħaġa jaħdmu xogħol hemm. Imma tafal ġieli kontemplajt u ġieli saqsejt u ġieli konsidrajt għalfejn dan ix-shift sar minn nagħmlu flus għal nagħmlu flus imma wkoll nistgħu nkunu utli. Jew naħseb jixtiequ jgħixu f'dinja aħjar minn dik li qed ngħixu fiha. Jiena fl-ambjent pereżempju hemm ħafna awareness fuq climate change. Inti let's face it, jekk tibda tikber at some point jgħidulek jien naf 50 sena oħra lil ma ħajitla tant fil-baħar, b'mod egoistiku għatajt 50 sena oħra jkollek, biex ma nkunx xawri. Tagħmilna computing. U ġifieri jekk vera ħataqaf livell egoista ħatajtek, però xi ħadd li 50 sena oħra jgħidlek isma' jiena ħankun qiegħed fil-qawwa tiegħi. Ovvjament ħajra differenti. Issa, 50 sena forsi spend kbir għandek affarijiet viċin huma ħafna iktar. U naħseb għalhekk importanti żgħażagħ il-ħin kollu nisimgħu. Mela, tlaqna?